Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili inawgura numru ta' vetturi ġodda b'investiment ta' €1,600,000. Dan l-investiment jinkludi 3 tipi ta' vetturi differenti. Fost dawn il-vetturi hemm dawk tal-Heavy Rescue li jintużaw waqt inċidenti maġġuri, vettura tal-ħażmat għal meta ikun hemm inċidenti li jinvolvu xi kimiċi fosthom fabbriki u vettura attivi tan-nar fl-imsaġar. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà, Byron Camilleri, qal li l-impenn tal-Gvern huwa li jkompli jinvesti fil-protezzjoni ċivili biex ikun hawn aktar serħan il-moħħ. Tkellem dwar kif dan l-investiment joffri aktar sigurtà kemm lis-soċjetà kif ukoll il-ħaddiema tal-protezzjoni ċivili infushom. Il-Ministru Camilleri qal li fl-aħħar sentej inxtraw 34 vettura ġdida u li se jaslu aktar vetturi u apparat ġodda. Qal ukoll li għadda iż-żmien li d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ikollu apparat u vetturi ta' second hand. Investejna investiment bla preċedent iż-żmien ta' second hand spiċċa fil-protezzjoni ċivili, bl-apparati li nużaw, ma fl-istess ħin ukoll investejna fil-ħaddiema billi tajnihom drittijiet u kondizzjonijiet tajbin u anke rajna li jirċievu t-taħriġ li hemm bżonn sabiex meta l-ħares qatt jinqala dak l-inċident, il-ħaddiema jistgħu jkunu fuq il-post kemm jista' jkun malaj u dak il-ħin ukoll jagħtu l-aqwa servizz possibbli. Il-Ministru għall-Intern saħaq ukoll fuq l-importanza tat-taħriġ. Semma kif mill-2020 law sar investiment ta' €350,000 fuq it-taħriġ tal-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili.